Wara iktar minn 24 sija li dan l-istazzjon bat numru ta' mistoqsijiet b'email lill-Ministru Galdes bħala l-Ministru responsabbli mill-Housing. Dan ħareġ wieġeb b'stqarrija li propju ma twieġeb l-ebda mistoqsija li għamel dan l-istazzjon. Anzi, tikkonferma kemm veru ma kienet isir xejn matul dawn l-aħħar 4 snin. Il-ġimgħa filgħodu dan l-istazzjon bat sensiela ta' mistoqsijiet lill-Ministru Galdes. Fost oħrajn, dan l-istazzjon staqsa lill-Ministru jekk jistax jikkonferma li din il-binja hija fil-fatt tal-Housing. Fin-nuqqas ta' informazzjoni min-naħa ta' Galdes. Net News mar fuq il-post fejn sab ukoll il-permess tal-Planning Authority. Permess li nħareġ fisem Social Projects Management Limited, kumpanija li tagħmel proġetti ta' restawru rinnovar fuq binjiet tal-Gvern. B'dan il-permess ikun datat fl-2023. Ninsabu hawnhekk fil-Birgu propja fit-triq l-antika fin-naħa magħrufa bħala il-Mandraċċ wara li kien hemm kollas ta' binja f'din l-istess triq. Net News qiegħed hawnhekk u ilu jirrapporta fuq dan il-każ issa dawn l-aħħar jiem fejn fost l-oħrajn ukoll batna emails lill-Ministru Rodrik Galdes. Dan wara illi quddiem din l-istess binja l-Ministru Rodrik Galdes lura fl-2019 kien għamel konferenza stampa fejn qal li din id-dar ser tiġi riġenerata u irranġata, però minn dak iż-żmien law ma sar xejn. Batna bosta mistoqsijiet fost l-oħrajn għaliex tħalla l-scaffolding biss, pereżempju wara bosta mistoqsijiet illi saru min-naħa tal-Kunsill Lokali tal-Birgu u anki tar-residenti tal-madwar baqa' ma sar xejn. Staqsejna wkoll il-Ministru Rodrik Galdes fost l-oħrajn jekk verament kienu x'informati illi din il-binja hija ta' periklu. Anke għaliex kif qed qabel kien hemm bosta emails illi ntbagħtu mis-Sindku Laburista tal-Birgu stess. Net News ser ikompli jinvestiga dan il-każ u anke fost l-oħrajn ser ikompli jkellem lir-residenti għaliex għalulna wkoll illi f'din l-akwata għaw bosta binjiet oħrajn illi jinsabu f'periklu illi jiġu mġarfa. Fl-istqarrija Galdes qal li sakemm din il-binja tiġi rinnovata, jittieħdu miżuri tekniċi biex jiġi evitat aktar deterjorament. Liema miżuri huwa evidenti li ma ħadmux. Net News staqsa lill-Ministru Galdes għalfejn tpoġġa biss scaffolding. Din il-mistoqsija kienet saret ukoll mis-Sindku tal-Birgu John Boxall li fl-2024 kien staqsa lill-Ministru jekk l-scaffolding sarx biex meta jaqal ġebel ma jiġix f'nofs ta' triq. Iżda fl-istqarrija l-Ministru bqa' jinsisti li dan kien bżonjus. Il-Ministru Galdes stess lura fl-2019 kien għamel konferenza stampa jgħid li din il-binja se tkun restawrata, però kollox baqa' fuq l-iskaffa. Kien għalhekk li Net News staqsa lill-Ministru għalfejn din il-binja ma ġietx restawrata bl-istqarrija tikkonferma li din il-binja ilha snin twal mhux abitabbli u f'kundizzjoni ta' deterjorazzjoni. Mhux hekk biss il-Ministru Galdes b'mod inkredibbli għalli issa qed tiġi indirizzata b'mod konkret. Dan meta l-ġimgħa Net News esklusivament ippubblika sensiela ta' emails li s-Sindku John Boxall kien bagħat lill-Ministru Rodrik Galdes fl-2023. fl-2024 u fl-2025. Dawn l-emails kienu mibgħuta wkoll lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Għal din ir-raġuni, Net News batu kon sensiela ta' mistoqsijiet lill-Prim Ministru Roberta Bell li wara kollox u wkoll kien informat dwar dan kollu fl-2023 fejn saqsejni għalfejn talbit tas-Sindku ġew injurati u fuq kollox jekk kienx konxju li seta' kien hemm konsegwenzi ferm iktar gravi u kif ukoll min se jġor responsabbiltà għal din is-sitwazzjoni. Però anke dawn il-mistoqsijiet b'mod inkredibbli ma ġewx imwieġba.